F'Xarabag se tintaqgħu ma' dawn il-personalitajiet u se tarawhom kif qatt ma rajtuhom qabel. U nitlob il-bambin, u nitlob. Se ssiru tafu affarijiet, uħud minnhom sigreti, illi se jgħidulna in-nies li jkollhom madwarhom, il-ħbieb, it-tfal. John Bandi, pereżempju, mat-tifla tiegħu Samira. Dit-tifla tiegħek, il-mara qatt ma tkun miegħek, int għadek mal-mara, tlaqtal il-mara, tal-qiegħek u l-mara. U mal-ħabib tiegħu Rej. U jerġa' tiġi x'passi u ngħidlu rawwaħ imxi, girrib. Stejjer illi tudu tisimgħuhom. Eileen Montezin skoprejna min kien il-boyfriend tagħha meta kienet żgħira. U se jkun hemm ukoll, u se jirrakkuntaw ukoll. Inti tixtieq tkun Prim Ministru. Ngħidu ilhom di. Jina jgħim ħajju. Programm illi jekk tħobb titħaq m'għandekx titlef. Ikun hemm ukoll mumenti fejn nifhmu għaliex l-istejjer mhux kollha tad-daħ. Kien hemm żmien fej lill-familja sabiħa l-għandi. Ejda. Kien issa titkisser hu. Arawh titilfux. Kemmu sabiħ. Skont meta. Skont. Skont meta.